Annimali selvaġġi brazzoletta tal-fidda u fl-ispazju huma 3 kodba minn fost 260 ktieb bil-Malti li l-istudenti jistgħu jibdew jaqraw fuq it-tablet tagħhom. Il-kodba miktuba minn bosta awturi Maltin jinsabu fuq Oktava, l-ewwel sistema diġitali ta' kodba bil-Malti għat-tfal. Din is-sistema magħrufa bl-isem Qari għall-Qalbi għandha lan illi tagħti opportunità unika lill-istudenti biex jaqraw aktar u jrawmu fihom l-imħabba għall-qari bl-ilsien li tatna omna. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-Iskola Primarja tal-Belt, il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li din is-sistema diġitali tagħmel parti mill-proġett One Tablet per Child. Tinżidu dak li jseħħ kontenut diġitali, jiġifieri x'int tkun online, tista' taqra bil-Malti għax l-akbar periklu li għandu l-sien tagħna llum fis-seklu 21 fejn kollox huwa diġitali li m'għandniex biżejjed materjal bil-Malti online. U allura importanti li nżidu dan il-materjal. Dan ma jfissirx li l-kodba tradizzjonali mhumiex importanti. Anzi, il-Ministru Bartolo saħa illi f'dawn l-aħħar 6 snin intbagħtu kważi 1 miljun ktieb fl-iskejjel u ntefqu aktar minn 1,700,000 euro biex it-tfal jieħdu gost jaqraw. One News tkellem ma' bosta studenti mill-kulleġġ San George Preka tal-Belt fejn esprimew is-sodisfazzjon tagħhom illi issa jistgħu jaqraw il-kodba bil-Malti anki permezz tat-tablet. Jien inħobb naqra ħafna u b'din is-sistema nista' naqra iktar. Issa fit-tablet nistgħu naqraw kollox. Is-sistema tipprovdi bosta karatteristiċi interattivi li jgħinu l-aċċessibilità fosthom l-għażla tat-tipa għal tfal fosthom dik tfal bid-diżlessija. Il-kodba kollha jinkludu wkoll awdio biex l-istudenti jkunu jistgħu jisimgħu il-qari tat-testi b'mod espressiv. Għall-edukaturi, is-sistema tipprovdi fost l-oħrajn rapport illi joffri informazzjoni u stat dwar il-kodba moqrija mill-istudenti. Is-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia qal li permezz ta' dan il-proġett kofinanzjat minn fondi Ewropej, l-istudenti se jiġu assessjati biex jinstabilhom il-livell tal-qari tagħhom u jiġu ppreżentati b'kodba adattati għalihom. Infaqna madwar 12 miljun euro kemm għat-tablets infushom imma wkoll għat-taħriġ li sar fuqhom. Inħarsu l-qudiem issa u din naraw li se jkun hemm iktar fondi għall-era diġitali, jiġifieri l-Unjoni Ewropea bħala fondi Ewropej għal 10 snin li ġejjin qed ħares lejn żewġ oqsma partikolari, Ewropa diġitali u min-naħa l-oħra mbagħad Ewropa iktar soċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.